L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Il-familja sabiħa li jinġabret hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż. Ġejna mill-bogħod u ġejna mill-qrib. U ma din il-mixja jkun hemm il-mixja li hemm fil-qalb tagħna li minna se jitkellem Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Nsellem lilkom li qegħdin issegwuna, partikolarment dawk li qed isegwu UTV, li xandar din il-quddisa li twassalna fil-qalb ta' tant nies u fil-qalba ta' tant familji. Ejjeħuti nagħtu bidu billi nitolbu maħfra mill-ħtijiet, in-nuqqasijiet u anke d-dnubiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama ta' kull min imut fidejk, Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla, floli ta' smewiet. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġir. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qadis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu u Alla kull ma u l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna imħabba lejn ismek, watina bit-taħriġ reliġjuż tagħna, tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem il-poplu u qal: U issa, Izrael, għati widen għall-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. La jżidu xejn ma' dak li qiegħed nordnalkom u lanqas tnaqsu minnu. Qisu li tħarsu l-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom, għax hekk tidhru għorrief waqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: M'hemmx poplu ieħor għaref waqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens u hekk kbir li għandu l-Allatek qrib tiegħu daqs kemm hu qrib tagħna l-mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu. Jew liema ġens kbir u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed noffrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali ngħidu flimkien: Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassax bil-sienu. Ngħidu flimkien: Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lill-ajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Ngħidu flimkien: Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-aħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Ngħidu flimkien:
mulej min jammar fid-dar tiegħek. Qari mill-Littra ta' San Ġorbu Apostlu. Eżis, kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema. Jinżel mingħand il-Missier, l-għajn tad-dawl, li fih ma hemm ebda tibdil u anqas dell ta' tidwir, għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma imħawla fikom, illi tista' issalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jagħmlu il-kelma u mhux tisimgħuha biss u hekk tqarqu bikom infuskom. Quddiem Alla u missierna, ir-reliġjon ġenwina u bla teba hija din. Iżżur l-iltiema u l-romol fil-hemm tagħhom u iżżomm ruħek bla tinġis il-bogħod mid-dinja, il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr li l-Alla. Jekk noġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Għax ritu il-Missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittiba li ġew Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxiepli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom li mhumiex indaf, jiġifieri idejhom mhux maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missirijiethom ma jmissux l-ikel qabel ma jkunu nħasslu u ħasslu idejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor, bħalma huwa l-ħasil tat-tazzi, tal-buqari, tal-ktili, tal-bronż. Mela il-Fariżej u l-kittiba staqsew: Dal-għala id-dixxiepli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjonijiet ta' missirijiethom u jieklu b'idejhom mhux indaf. Iżdu weġibhom, sewwa ħabbar Iżajja fuqkom, ja nies ta' wiġbi ieħor, kif hemm miktub: Dal-poplu biex xoftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbu hija l-bogħod minni, firħa l-qima li jagħtuni, jgħallmu dottrina li mhix preċetti għajr tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti t'Alla biex tħadnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. Reġa' sejjaħ in-nies lejh u qalilhom: Isimgħuni intom il-koll u ifhmuni. M'hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbow, imma dak li joħroġ mill-bniedem dak hu li jtebba lill-bniedem. U minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet il-ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, erq, ħażen, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u lill-bniedem itebbu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nitnatfu mid-nubiet tagħna.
għandna espressjoni bil-Malti pur li hija verament sabiħa. Jiġi xi ħadd jgħidli kieku taf dik il-biċċa xogħol kemm għamilta għal qalbi. Mbagħad jiġi xi ħadd ieħor jgħidli xi kultant immur il-Knisja fuq qalbi. Hemm il-qalb. Imma kif nagħmilhom l-affarijiet? Pereżempju, kif ġejt il-Knisja? Kif qed inħalli lill-Alla imisli qalbi? Kif in is-sitwazzjoni tiegħi id-dar miegħi innifsi ma' marti, ma' żewġi, ma' wliedi, mal-ġenituri, mal-oħrajn? U kif in ir-rapport tiegħi ma' Alla? Fuq qalbi jew minn qalbi? Għal qalbi jew fuq qalbi? Kif indunajtu l-Vanġelu tal-lum, Ġesu kellu biċċa xogħol kbira għax rid iddaħħalha ġa moħħ il-Fariżej li Ġesu kien jgħajjarhom waħda nobies għax kienu jgħidu mod u jagħmlu mod ieħor. Dawn il-Fariżej mill-10 kmandamenti għamlu 614 il-preċett jisom kmandamenti żgħar. Mela l-10 żiduhom bil-mijiet. Fosthom dik li qalinna Ġesu. Qalinna x'tiswa it-tazza taħsilha minn barra jew minn ġewwa. U għandhom ħafna affarijiet bħal dawn u Ġesu rid jgħidilhom intom għandkom ħafna tradizzjonijiet. Imma t-tazza naddafa minn ġewwa, jiġifieri aħna xi kultant inħobbu kif se nidhru quddiem in-nies, inħobbu l-qoxra ta' barra u ninsew il-qalba. U jien nerġa' nsaqsikom x'inhu l-importanti? L-icing sugar jew il-cake? U Ġesu qed jgħidilna il-qalba u aħna nħobbu il-qoxra, l-icing sugar. Ġesu qed jgħidilna hawnhekk kif tridu reliġjon vera, morru għal reliġjon tal-qalb. X'in nitla' nitqarben quddiem Alla. X'in se nidher quddiem Alla. Kif qiegħed nitlob quddiem Alla hawnhekk f'dal-post għażiż. Kif in qalbi? U l-Ġesu ngħidlu għaddi sa ġewwa. Meta jiġi xi ħadd fuq id-dar ma nilqgħux dej il-bieb laqqas sas-salot, idħol int minn ta' ġewwa għaddi. Inti taf x'hemm f'qalbi. Mhux kif se nidher quddiem in-nies. Ġesu kif se nidher quddiemek. Għax inti tafni u tarafni, intaf meta noqgħod, intaf meta nqum, intaraf mill-bogħod l-ħsibijiet tiegħi, imbagħad ikompli. Għallhom veru, imma dal-poplu biex xoftejn biss jagħtini ġieħ, imma l-qalb il-bot minni. Firħa l-qima li tatuni, għax niġu hawnhekk u ngħidu l-Vanġelu kif kien. Ġesu x'qalli u noħroġ hemm barra u jekk kont wieħed minn dawk li semma Ġesu fl-aħħar nista' nibqa' sejjer fit-triq li mhix it-tajba. Mbagħad jgħidilhom intom toqgħodu tgħidu għax id-dinja ħżienet, għax il-mara xir-raġel, għax il-ħbieb għax ta' madwari, għax illum kulħadd jagħmel hekk. U kif jispiċċa l-Vanġelu? Mhux dak li hemm barra jtebbew il-bniedem li joħroġ minn ġewwa. Dak jitebba lill-bniedem. Jiġifieri mhux skużi fil-komma għal dak li ngħaddi minnu jien minħabba n-nies ta' madwar iċ-ċirkustanzi, l-istorja li qed ngħixu, il-mod kif qed ngħixu, x'hemm f'qalbek. U Ġesu jispiċċa b'lista li hija importanti u jagħmel li X-ray u jgħid isimgħuni mhux dak li hemm barra li jista' jidħol fil-qalb tal-bniedem
dak li hemm ġewwa jtebba l-bniedem u x'itebbu lill-bniedem. Għax illum aħna jgħidu mhux kollox jgħod. Isemgħu x'itebbu l-bniedem. Huwa minn ġewwa. U x'qed jgħid minn ġewwa hemmhekk għandek iċ-ċavetta int. Ħadd ma jista' jiftaħ dak li hemm fil-qalb tiegħek għax Alla jħallik fil-libertà. Iċ-ċavetta ta' dik is-serratura tal-qalb fidejk. Int biss il-bieb laqqas Alla ma jisfurzah għax inkella ma jħallikx fil-libertà. Imma inti tista' tibdel din riċetta, ismagħha. Kull minn dak li minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem, dak li jtebbu l-bniedem, u x'itebbu lill-bniedem? Ħsibijiet ħżiena, żina, serq, il-qtil, hemm il-qtil tal-ilsien ukoll barra tar-revolver u s-sikkina, l-adulterju, ir-reba, għal flus namlu kollox. Għamilna kollox. Għamilni ħalla tagħna. Reba. Qatt maħna fix-xaba. Qatt. Ħażen. Erq. Libertinaċċ, il-kontra tal-libertà. Namlu li rridu. Anki fil-festi tagħna, fġieħ il-qaddisin u l-Madonna u t-tajbin. Namlu li rridu. Lejra tagħmih il-bniedem, lejra. Il-mala fama. U llum din saret iktar easy bis-social media. Kemm hawn nies imweġġejn u mfarkejn. Familji mfarkejn. U nies marduhom minħabba il-famuża mala fama. Is-supervja u l-bluwa jispiċċa bija il-kontra tal-aqal u ta' kif jispiċċa l-Vanġelu dal-ħażen u dal-ħażen kollu minn ġewwa u lill-bniedem itebbu. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li jum mweġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben u tkellem b'fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Ejjew nirringrazzjaw lil Alla li kellimna u nresqu issa t-talb tagħna għal Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, dawk li se jippritkaw il-kelma tal-Alla il-lejla u għada biex tagħtihom li jagħmlu dan mill-qalb biex il-kelma tal-Alla tmiss il-qlub nitolbu ismana. Biex ikollna l-paċi. Il-paċi fil-qalb, il-paċi fid-dinja, l-aktar partikolarment fl-art ta' Ġesu f'Iżrael, Gaza, il-Palestina, u jkollna l-paċi fil-familji tagħna nitolbu ismana.
għal dawk in-nies li llum għallulna biex nitolbu għalihom. Antke intom eżis li qed isseguna permezz tal-UTV u l-mezzi soċjali ta' dan is-santwarju. Nitlob ukoll għal dawk li ġew jitolbu l-Madonna ta' Pinu u ma qalowx dak li kellhom bżonn, imma żgur li l-Madonna tagħthom dak li għandhom bżonn. Nitolbu għalihom, nitolbu. Għal dak it-tifel li hu marit għandna saċerdot li qiegħed ħażin, jiġifieri għandu bżonn ħafna talb għax moribond. Għaluli wkoll biex nitlob għal dik il-familja li tilfu lil binhom li kellu qalb ta' deb, jiġifieri jgħin lill-oħrajn minkejja li kellu bżonn min jgħinu. Għaluli wkoll biex nitlob għax fil-ward ta' tfal hemm xi ċkejknin li għandhom bżonn it-talb u nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom. Ejjew f'dal mument nitolbu għal xulxin fiskiet. Dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, irresqu t-talb tagħna mnidejn l-Om ħelwa tagħna, il-Madonna, u minn dan is-santwarju għażiż insejħula u ngħidula Qaddisa Marija. Imbira kint mulej Alla tal-ħolqin kollu, fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-arċ. Imbira kint mulejja ħalli juri sirtana, fi tjiba tiegħek tajtna tal-ħobs li ġibna magħna, il-frott tal-tammira u xogħli dejn il-bniedem li minnu jsir għalina ġismek ħajju tant għażiż u miegħu jinħalwatla tal-bniedem lu bla ħila. Kont inti li sejjaħtli ma nafx hekk sabiħ fija, inti li tarija tajt ħajtek fussalin, inqaħa ħiba tiegħek inti hekk dejjem rid. Ħabib nixtieqek tkun dix-xiblu tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta Qaddisa mulej għatina barka u sliem, għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem kullimkien irroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Inti battulna s-Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, imwielet minn Marja Verġni, u għattemm rida tiegħek fetaħ idejh fuq is-salib, iħolna mill-irbit tal-mewt, jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġli l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu ibiet kull ma jifridna, jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Tolbu għal benefatturi mejtin ta' das-santwarju, tolbu għal eżistana mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Appostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieru li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għandna l-Ġesu hawnhekk magħna li jimla l-qalb tagħna ejjew bil-qalb tawliet li aħna vuċi waħda il-koll intennu missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim l-għaqda li jintrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi xulxejn. Sejk joġobkom nibqgħu bil-wifqa sakemm isir it-talb qabel it-tqarbin u ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla, għatina l-paċi, danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Lejn nistgħux tidħol taħt is-saqaf tiegħek, għid kelma waħda u ruħ. Corpus Christi nos custodiscat ad vitam aeterna.
tqarbina tax-xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Kissa nitlobkom biex fiskiet nindunaw x'ġara ġo fina u niftħu qalbna għal din l-imħabba. Ngħidu grazzi lil Ġesu għal din it-tqarbina. Nitolbu issa li qawwejtna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bdil-ikla tal-imħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Amen. Nar l-erba li ġejja se jkollna magħna lill-Isqof ta' Tripli, l-Eċċellenza tiegħu Monsiur George Buġejja għandu missjoni importanti. Qed ifakkar id-9 anniversarju meta hawnhekk ġie konsagrat bħala Isqof. Hija ġurnata sabiħa s-santwarju l-jum tal-erba ninaqdu miegħu nhar l-erba min jista' fis-6:30. Fl-aħħar tal-qudiesa imdorri ngħidu 3 Ave Marijiet. Nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom, imma l-iktar għal tant nies li jikkuntattjawna qegħdin imxerdin l-Awstralja, forsi l-Kanada, Malta, Għawdex, u jkunu qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, anke permezz ta' UTV. Nirringrazzjaw ħafna l Dun Ġwan li jagħtina dan is-servizz biex il-Madonna tasal fil-qlub ta' tant familji. U għalhekk ejjew nitolbu għall-intenzjonijiet tagħna. Wara l-quddiesa għal min irid jippreżenta tarbija jew ngħidu talba speċjali minħabba xi mart jew jixtieq jitlob għal ħaddieħor, idħlu miegħi fil-kappella ħdejn il-Madonna u nagħmlu talba speċjali u partikolari. Il-mulej magħkom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Insejħula fl-imkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.